Joey kien qed ibih laġin fil-fliexkun. Kellu spagetti carbonara, pesto u anke spagetti blu tal-Smurfs. Però wara ftit faqqet il-pandemija. U biex jilħaq lil dawk in-nies li ftit setgħu joħorġu mid-dar fetaħ website. aginfilfliexkun.com. Din il-website bdiet sejra tajjeb ukoll, però kellu ftit complaints. Qed jillinkjali! Ħanibatlu, qed jillinkjali, hej! Li ma nafx, jekk inferrawx fit-tazza bħal inbiċċu l-birra, jew niklux fi plat bħal laġin. Li tafx għalli li tista' tieklu bħal laġin, imma aħjar nistaqsi ħankunu ċerti. Mux nara, jekk dik li hemm ġewwa, iż-żebbuġa jew inkella xi werdina ħanċempillu. Għal Joe li jsolvi l-problemi mhux kif kien imdorri fil-ħanut wiċċ imwiċċ mal-klijent kienet xi ħaġa ġdida. Però xorta waħda ra kif għamel u bid bis-sima solvilhom il-problemi. Li kien jillikjali batlu u bidiluli mal-ewwel kemmu minn tagħna. ċinċinna xil-għalli li nista' nixorbu bħal drink. U li għalli li nista' niklu bħala ġin normali. Batli, żebbuġa, u naf li żebbuġa maħtabni ma narax. Għal Joe hemm bosta kumpaniji li għamlu minn kollox biex il-prodotti jew is-servizzi jaslu d-dar għandna mingħajr ma noqogħdu ninqalgħu. Dak huwa l-benefiċċju tax-xiri online. Premja lil dak in-negozju li tħoss li joffrilek servizz tajjeb, servizz bid bis-sima li ma tidirx, però tħossa. Idħol issa u ivvota l-premju servizz bid bis-sima flimkien mal-MCCAA.